Għandi dispjaċir kbir li l-ewwel tarbija tiegħi kien stmat qisu oġġett. Dan kien kliem Marta, mara li f'dawn l-aħħar 10 snin korriet 5 darbiet fosthom b'żewġ titrabi ta' 5 u 6 xhur. Bil-kundizzjoni tal-anonimità, Marta, isem fittizju, irrakkuntat ma' One News li l-Knisja baqgħet ma rrikonoxxietx lill-ulieda għax ma laħqux tagħmdu qabel mietu. Għandi dispjaċir kbir li l-ewwel tarbija kien stmat qisu oġġett, hemmhekk kien stmat qisu oġġett. Mhux min jifriża l-embrjuni, mhux min jagħmel is-surrogacy, mhux min jagħmel minn kollox biex isiru ġenituri qed jistma' t-tarbija oġġett. Huma stmawli li t-tifel tiegħi oġġett meta ma ċċettawx ġol-Knisja. Marta spjegatilna kif kawża ta' kundizzjoni rari hija tilfet 5 titrabi minħabba li twildu qabel iż-żmien. Minkejja li 3 minnhom twildu wara ftit ġimgħat, 2 minnhom twildu wara 5 u 6 xhur tqala. Ma niflaħx nitfen iktar tfal. Kien more than enough, 2 minnhom, ġifieri l-ewwel wieħed u tal-aħħar kelli nitfinhom mod normali. Is-sitwazzjoni hija ta' wġieħ kbir, però sfortunatament in-nies jagħmlu ilha. In-nies il-Knisja jagħmlu ilha ħafna. Fl-ewwel wil tagħha il-kappillan tar-raħal fejn tgħix il-familja irrifjuta li jmur jitlob fuq il-katavru tat-tifel qabel id-difna tiegħu. Kien hawn fejn il-familja sabet ruħha f'sitwazzjoni fejn kellha tħallas persuna bil-moħħbi tal-istess kappillan sabiex jiftaħ il-kappella taċ-ċimiterju biex qabel id-difna issir talba fuq il-ġisem tat-tifel tagħhom. Kelli inħallas bil-moħħbi tal-kappillan biex jiftħuli l-kappella kemm biss intqalet talba waħda. Meta ġej tal-aħħar baby, ma rridx li nerġa' ngħaddi minn l-istess ħaġa u għamilt telefonata tal-kurja. F'din it-telefonata Marta qalet li l-iktar ħaġa li weġġata kien meta s-saċerdot weġġiba li t-tarbija tagħha lanqas biss kienet għadha twildet wara l-istaqsija kemm kellha żmien. Kieku twilet u miet immot, tifhem imma dan jiġifieri għax twilet, tifhem għax twilet. Twilet mejjet u. Imma ma kienx ħaj meta twilet u jiġifieri tgħid twilet tgħid. Le, twilet mejjet. Inti għatli 7 months kellek? 17 weeks, le, kważi 4.5, 5 months. Għattara jiġifieri. B'ton ta' niket Marta spjegatilna kif il-Knisja baqgħet ma aċċettax li tfal tagħha għax ma laħqux tagħmdu qabel mietu u saħqet li hija l-Knisja li qed titratta l-embrjuni bħala oġġetti u mhux il-familji li qed jagħmlu minn kollox sabiex isiru ġenituri. Marta sostniet li llum l-unika tama tagħha u taż-żewġa li jsiru ġenituri hija permezz ta' surrogacy għax anki jekk tagħmel it-trattament tal-IVF ġisimha ma jippermettix li tqala twassal sa tmiem. Dan bniedem dan kellu qalb, kellu moħħ, kien jiċċaqlaq. Kont inħossu jiċċaqlaq, kien ħaj. Għaliex mhux aċċettabbli. U mbagħad qed ngħidu ħafna embryon huwa ċelluli. Jekk qed nagħmlu ħafna issues għax huwa ħajja l-embryon, mela t-tifel tiegħi x'kien? Għaliex ma ċċettatux il-Knisja? Mela meta niġu fil-prattika mhuwiex qegħdin jipprattikaw dak li qed jippritkaw.